Malta llum tfakkar il-107 anniversarju mill-ġrajja tas-7 Ġunju. F'din il-festa nazzjonali tas-7 Ġunju, il-President ta' Malta Mirjam Spiteri De Bono, akkumpanjata miċ-Chairperson tal-Kumitat Festi Nazzjonali u s-Sindku tal-Belt Valletta, bis-sem tal-Forzi Armati ta' Malta, selmet u fakkiret il-memorja tal-4 vittmi tas-7 Ġunju. Quddiem il-monument fi Pjazza San George fil-Belt Valletta għal-ħabta tal-10 ta' dalgħodu saret għid ta' kuruna f'ġieħ Manuel Attart, Carmenu Abela, Giuseppe Ajada u Enzo Dyer. Il-vittmi li fl-1919 inqatlu fl-irvellijiet mill-Imperu Brittaniku li kellu lil Malta taħt il-ħakma tiegħu. Sa dan it-tant aktar kmieni l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia u rappreżentanti tal-familji tal-vittma edu kuruni tal-fjuri fuq il-qabar tal-4 vittmi fiċ-ċimiterju tal-Addolorata f'Raħal Ġdid. Sa dan it-tant il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela sellem ukoll il-vittmi kollha Maltin li tilfu ħajjithom fil-ġraja tas-7 Ġunju. F'messaġġ fuq il-midja soċjali, il-Prim Ministru tenna li dan kien episodju li nibet it-triq lejn is-sovranità u l-ħelsien tal-poplu Malti.